L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Qegħdin f'din il-ġimgħa għażiża ħafna, aħna l-Maltin insejħulha l-ġimgħa tad-Duluri għaliex il-ġimgħa li ġejja aħna nagħmlu din il-tifkira devozzjonali tad-Duluri ta' Sittna Marija. Imma il-Vanġeli li se nisimgħu f'dawn il-ġranet huma Vanġeli importanti ħafna, mhux faċli la taqrom u lanqas tipritka fuqhom għax Ġesu taqbiżlu xi ftit ħanedwa kif inhi. Imma qed jipprova wkoll ifhem lil min ma jridx jifhem jitkellem ma jridx jiddialoga. Dan ir-rifjut li mbagħad iwasslu għall-ġimgħa l-kbira fuq is-salib. F'dawn il-ġranet ejjew narfu li aħna wkoll kultant mhux għax inqabżu ilu l-mulej imma kultant nisimgħuh u nittarxu. Jew inkella anke bejnietna nirrifjutaw id-dialogu. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla tan-nuqqas ta' komunikazzjoni tagħna miegħu u ta' bejnietna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna l-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina mulej li naqdu bla qiegħda rida tiegħek biex il-poplu għaddej tiegħek f'din il-ħajja jikber dejjem fit-tjieba u fil-għadd. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien l-Iżraelin telqu minn ħdejn il-muntanja Ħor mat-triq tal-Baħar tal-Qasab biex jieħduha bid-dawra mal-art ta' Edom. Imma l-poplu ddejjaq jimxi u beda jgerger kontra Alla u kontra Mosè. Għala tellajtuna mill-Eġittu biex immutu fid-deżert. M'hawnx ħobs u lanqas ilma. Aħna xbajna b'dan l-ikel ħafif. U l-mulej mbagħad srieb velenużi f'nofs il-poplu u bdew jikdmuhom. U mietu ħafna mill-poplu ta' Iżrael. U l-poplu mar għand Mosè u qalulu: din ibna għax tkellimna kontra l-mulej u kontra tiegħek. Itlob lil mulej ħajwarrab is-srieb minn fostna. U Mosè mar jitlob għall-poplu. U l-mulej kellem lil Mosè u qallu: għamel serb tal-bronz u arbulaħ bħal stendart u kull min jingidem u jħares lejh ifieq u jgħix. U Mosè għamel serb tal-bronz u arbulaħ bħal stendart u ġara li kull min kien jigdmu s-serb kien iħares lejn is-serb tal-bronz u kien ifieq u jgħix. Il-kelma tal-mulej. Mulej, isma' it-talba tiegħi. Mulej, isma' it-talba tiegħi. Mulej, isma' t-talba tiegħi, ħatasal għandek l-għajta tiegħi, taħbix wiċċek minni, fjum id-dwejjaq tiegħi ressaq widintek lejja meta nsejjaħlek, fittex weġibni. Mulej, isma' talba tiegħi. Ħajkollhom il-ġnus il-biża' ta' ismek, mulej, u slaten kollha tal-art il-biża' tas-sebħ tiegħek. Meta l-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu u jisma' t-talb tal-mitluqin ma jistmelx it-talb tagħhom. Mulej, isma' it-talba tiegħi.
Jinkiteb dan għan-nisel li għad jiġi u poplu ġdid ta' tifaħħar lill-mulej. Il-mulej ħares l-isfel mill-għoli tas-santwarju tiegħu u jittawwal mis-sema lejn l-art biex jikseb il-krib tal-ilsiera biex jeħles il-dawk li huma għall-mewt. Mulej, isma' it-talba tiegħi. Iż-żerrija il-kelma ta' Alla, il-bidwi u Kristu, min isib lilu ikollu il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: Jiena mmur u intom qatt tfittxuni, imma qatt tmutu fid-dnub tagħkom. Fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Qalu l-Lut jaqgħu se jneħħi ħajtu bidejh dan għax qal fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Ġesu qalilhom: Intom minn hawn isfel u jiena ġej minn hemm fuq. Intom nies ta' din id-dinja imma jien m'iniex ta' din id-dinja. Kif qedtilkom jien intom tmutu fid-dnubietkom. Għax jekk intom ma temmnux li jiena hu, tmutu fid-dnubietkom. U int min int staqsewh. Weġibhom Ġesu: Dak li ngħidilkom sa mill-bidu. Għandi ħafna xi ngħid fuqkom, mhux nikkundanna fikom. Iżda dak li bagħatni jgħid il-verità u jien ngħid lid-dinja dak li smajt minn għandu. Huma ma ntebħux li kien qiegħed ikellimhom fuq il-missier. Għalhekk Ġesu qalilhom: Meta terfgħu il fuq lil bini l-bniedem, imbagħad tarfu li jiena hu u li minn rajja ma nagħmel xejn. Imma li nitkellem skont m'allimni l-missier. U min bagħatni huwa miegħi u ma telaqnix waħdi, għax jiena dejjem nagħmel dak li jogħġob lilu. Meta tkellem hekk kienu ħafna dawk li jemmnu fih. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu biedna. Bħal ħafna siltiet li se nisimgħu din il-ġimgħa f'dawn il-jiem li jwasslu sa ħadd il-Palm, il-Vanġelu ta' San Ġwan f'din is-silta jibda bin-nuqqas ta' twemmin ma jispiċċa b'atteġġjament totalment differenti. Ġesu jaffaċċa il-Fariżej li jafu l-liġi, li jafu ifhemu l-liġi għalmuha, imma jilmenta li huma mhux biss ma għarfuhx, imma hemm rifjut totali tiegħu. Mentri hemm dawk li jisimgħu jitkellem fuq il-misteru tal-irfieħ tiegħu, hija xi ħaġa li fil-Vanġelu ta' San Ġwan insibuha ta' spiss imma sal-aħħar ma nafux eżattament xi jrid jgħid biha di, meta terfgħu il fuq lil bin il-bniedem. Fil-kapitlu 3 jgħid meta bin il-bniedem jintrefa'. Imma hawnhekk jgħid meta terfgħu il fuq il-bniedem. U aħna nafu, għax nafu kif tkompli l-istorja, bħal film li diġà rajtu ħafna drabi, li dan l-irfieħ huwa s-salib. U għalhekk fl-ewwel qari nsibu l-episodju ta' dan is-serb tal-bronz li Mosè jerfa' u jsir sinjal ta' fejqan. Anke li Ġesu stess fil-kapitlu 3 ta' San Ġwan jgħid li dan huwa s-sinjal tal-irfieħ tiegħu. Għamel serb tal-bronz Mosè arbulaħ bħal standard u ġara li kull min jiktbu s-serb kien iħares lejn is-serb tal-bronz u kien ifieq u jgħix. U allura Ġesu qed iqabbel lilu nnifsu
ma' dan is-serb tal-brons li jintrefa l fuq u jsir għajn ta' fejqan għal poplu. Imma jgħid xi ħaġa wkoll li fil-kapitlu 3 ma jgħidix meta terfgħu il fuq lil bin il-bniedem imbagħad tarfu li jiena hu. Ħanitalmu ftit kod importanti b'mod speċjali fil-Vanġelu ta' San Ġwan meta Ġesu jgħid jiena hu qed jirrepeti l-isem ta' Alla. Jiena hu. Jiena hu. U din il-ħaġa li l-Farizej kienet iżżarżrilhom u b'idnejhom tqarsilhom anke tqarrashom li jisemgħu l-isem ta' Alla u li xi ħadd jippretendi li huwa liben ta' Alla. Għaliex qed ngħid liben ta' Alla? Ġesu kontinwament jirreferi Alla bħala missieru. Mela jekk Alla huwa missieru huwa ibnu. Dina xi ħaġa li għan-nies li jifhmu ma tistax iddoqqilhom. Imma għall-poplu li jara fil-qawwa li ħirġa minn Ġesu u l-kelma tiegħu hija stedina biex jemmnu. Aħna fej liema parti se nkunu f'din il-ġimgħa? Hemm daw iż-żewġ kategoriji li ma se nagħżlu. Jiddependi minna l-aħwa. Jiddependi minna. Nitolbuk mulej b'ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħek li inti trattab il-qalb jibsa tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew nitolbu ħafna biex il-bnedmin iradbu qalbhom għal xulxin tant keffrija fl-umanità bejnietna bejn il-pajjiżi fid-dinja. Mulej ħenna lina u rattab il-qlub jibsa tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li huma orrief fil-liġi, orrief fit-teoloġija, l-ewwel biex ma jitolfux il-fidi. U t-tieni biex iwasslu il-fidi lilna u l-poplu ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda tagħna, mod speċjali dawk li għaddejjin mill-umiljazzjoni tal-mart u għal dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom. F'dawn il-ġimgħat, dawn il-ġranet qaddisa tal-ġimgħa kbira, jingħaqdu dejjem iżjed mal-misteru tas-salib tal-mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna l-mejtin biex huma jiltaqgħu ma' Ġesu li taħajtu għalina isibuh imħallef ħanin li jgħader u jaħfer. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna bl-interċessjoni ta' Ommok Sitna Marija Ddolorata u tagħtina l-grazzja li qalbna tkun bħal tagħha. Qalb ta' mħabba u ta' solidarjetà bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju tas-slien biex fil-ħina tiegħek taħfrilna dnubietna u tmexxi l-qlub tagħna li m'għandhomx mistrieħ. Bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nrodulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-aġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġed is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. U Alla inti sa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li nġabar hawn u sawwab il-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' ibnek il-Għażiż Ġesu Kristu Sidna li fih aħna l-koll u lidek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, int ħabbejtna bimħabba li ma bħalak. Ibnek l-Għażiż li waħdu l-ġust tali lu nnifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsallab għalina. Iżda qabel ma fetaħ idej fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna rid jagħmel l-ikla tal-għajt mad-dixxipli tiegħu. Waqt li kien fuq il-mejda ħal-ħobs ratti l-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-demm li kien se jxerred fuq is-salib, ħal-kalċi mimlimbit reġerat il-ħajr taħli l-ħbib u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Salvana int, Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li l-għajt tagħna u slim tas-sew għalina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu, nofrulek u Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għall-bnedmin kollha l-grazzja tiegħek. Kom issir l-aktar ħanin fit-tiba tiegħek ħares bħarsa ta' ħnina lejn dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-koll fema waħda u qalb waħda mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli mal-Isqof Joseph li qed jgħinni mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Għajna nħejju l-miġġa ta' saltnatek sa ma tasal is-sija li nidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema. Mal-Verġni Mqazza Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u maħutna l-mejtin li aħna nafdaw għal ħnina tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir inkun nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna irrodulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li għajx għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjiba ħnina tiegħek il-paċi fis-żmien. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim. Natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlistni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Somni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdajt biss kelma waħda u ruru li tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatjinu Alla li tista' kollox li naħsbu bla qiegħda fuq il-ħwejjeġ tas-sema biex dejjem jistoqilna nirċievu id-doni għad-disa tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Sant. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Nofru dan ir-Rożarju għal morda kollha tagħna u għal dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-sema jkda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jkda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba' misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum affrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibqu nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek.
ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, ammen. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtan, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġe. Itlob għalina. Om tal-pariri t-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-er. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavolju. Itlob għalina. Dar ta' De. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbi. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apposti. Itlob għalina. Sultana tal-marti. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddissin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minna l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Idlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk li ngadu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema idfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll. U mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ. U ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrocco. Itlob għalina. San Paul Missiena. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzone. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla għalina.
Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tarxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għall-Kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu.